kbar ta' studenti taw merħba kbira lil mexxej Laburista Joseph Muscat fl-Università ta' Malta. Wara dan id-dibattitu, il-kandidata nazzjonalista Caroline Gallia iddeskrivit lill istudenti li ċabċbu approvaw l-interventi ta' Joseph Muscat bħala ħasra. L-attakki fuq l-istudenti ssuktaw aktar tard matul il-ġurnata tal-erba'. Net News allega li l-istudenti li taw merħba lil Joseph Muscat kienu parti minn xi orkestrazzjoni organizzata mill-Partit Laburista. Id-dibattitu li jsir qabel kull elezzjoni ġenerali fuq il-kampus tal-Università bejn il-mexxejja tal-partiti politiċi kien wieħed immanipulat sew mill-Labour Party. Dan minkejja li l-erba' filgħodu qabel l-istess dibattitu fl-Università, iż-żewġ privates inkrew mill-laqda tal-istudenti nazzjonalisti SDM sabiex iwasslu l-istudenti tal-Junior College l-Università, privates li però ma rnexxilhomx jimlewhom. Dawn l-attakki fuq l-istudenti komplew jintensifikaw ruħhom il-ġimgħa wara li mijiet ta' studenti tal-Higher Secondary taw merħba kbira ħafna lil mexxej Laburista waqt żjara li jagħmel f'din l-istituzzjoni post-sekondarja. Net News qal li l-istudenti bdew iċabċbu lil mexxej Laburista biss għaliex ingħataw istruzzjonijiet mill-Partit Laburista. Mal-wasla ta' Muscat, esponent tal-Labour li mhux student fil-Higher Secondary, daħal qalb l-istudenti u beda jagħtihom l-istruzzjonijiet biex jgħidu tagħna l-koll. Studenti li tkellmu magħna qalu li dawn il-kummenti jurtawhom għaliex huma mimlijin insinwazzjonijiet folot qarrieqa. Huwa mifhum ukoll li numru ta' uffiċjali tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista u tal-SDM matul is-sigħat li għaddew ġew imċanfra mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċoluvier għaliex ma rnexxilhomx itellgħu biżżejjed studenti l-Università għad-dibattitu tal-erba' li għadda. Għal dan il-għan mid-dar ċentrali bdew jiġu mobilizzati ammont kbir ta' studenti biex jattendu għad-dibattitu ta' nhar l-erba' li ġej fl-Emcast bejn it-tliet mexxejja politiċi.